Ringrazzjak, Sur Honorable Prim Ministru. Meta jiena smajt dawk l-insulti jintefgħu lejja, ma kontx in possession, kont ħadd sehem fid-dibattitu, però assolutament ma kontx in possession. Jiena smajt lill-Onorevoli De Bono Grek jajjarni Purċinella għal-bidu qasindu ngħid li qed jgħid lili kieku ma kienx qed jipponta lejja. U jiena qatlu lura Purċinell u bdejt ngħajjat jien għax is-sedja mhux tal-li ma proteġitnix, tal-li kważi kważi mill-espressjoni ta' wiċċa tiddieħaq bija u donna tieħu pjaċir bl-ispettaklu. Issa semmek bħala persuna privata, jiena il-ħabib tiegħi ġew De Bono Grek, firtlu mill-ewwel anka jekk qal dak il-kliem niġi għalik u nifqak. Imma Mr. Speaker, bħala persuna pubblika jien, rappreżentanta ta' ħafna u ħafna nies, dik il-frażi niġi għalik u nifqak, min jaf kemm instemet fis-satra ta' djar privati, Mr. Speaker. Min jaf kemm kien hemm nisa illi beżaw imorru jirrapportaw il-pulizija. Min jaf kemm kien hemm nisa li marru jirrapportaw il-pulizija. U l-istituzzjoni tal-pulizija minflok enithom bħalma ġara llum f'din il-Kamra, jiddispjaċini ngħid, pruvat issib skuża biex tiġġustifika li dik il-mara, jew seta' jkun raġel, ma dik il-mara kien ħaqqa li tiġi medda b'dak il-mod tant psikoloġikament denaġġanti. Allura jien illum ma nistax naċċetta illi fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż mara li qiegħda hawnhekk tagħmel xogħla saħħa jiena ġejt insultata, saħħa jiena ma ġejtx protetta mis-sedja, ma kontx hawn inti Mr. Speaker, żgur kieku kont tieħu ħsieb, ma ġejtx protetta mis-sedja. Issa wkoll din il-Kamra bli qalulek jew għax ma kienx hawn il-filmat, nixtieqgħu il-filmat, forsi qatt istiqbu l-filmat waqt tisimgħu d-diskors vera. Ġiet tidher isni jien ittantajt b'xi mod jew insultajt kont jien lill-Onorevoli Joe De Bono Grek, jiena żgur Mr. Speaker laqgħat tajjart u korrott. Żgur li le. Fl-intervent ta' qabel għadt il-grupp kollu għatlhom għandkom ċans tivvutaw kontra l-korruzzjoni ma jart il-ħadd korrott. Laqgħat tajjart u skadut, Mr. Speaker. Qedlu hawnhekk m'hawnx post għal politika tas-sebgħinijiet. U mawx post għall-old politics, u għalli Purċinella, u jgħatlu Purċinelli, għatlu mella ethnic execution. Konkludi. Iġifiri, Mr. Speaker, għalija il-lum l-ola istituzzjoni tal-pajis u rrit in-nisem barra. Li jekk hawnhekk aħna maħniex nipproteġu il-pudur tal-mara, sa jiena mhux waħda nitlu protezzjoni, x'jiena għandi bżonn nagħmel xi ħaġa, Mr. Speaker nagħmilha jien. Imma jiena mhux lili nnifsi biss qed nirrappreżentaw, qed nirrappreżenta dawk in-nisa kollha li x'insamgħu dak ir-ruling illum qed iħossuhom ħafna iktar vulnerabbli ġo dal-pajjiż. Infakrek, Mr. Speaker, li soċjetà mhux jingħatta di ħafna xi ħadd ħafna jar minn tiegħi, tiġi ġudikata b'kemm aħna kapaċi niddefendu u nipproteġu lin-nies vulnerabbli. U hemm barra llum dawk il-ħafna nisa imsawtina x'hekk nsejħilhom, ħafna nisa aggrediti, ħafna nisa li qed jgħixu fil-biża' ġo darhom. Tajnihom messaġġ ħażin ħafna minn hawn illi inti m'intix ħadd tieħu ġustizzja, ma ħadniex hawn fl-istituzzjoni tal-pajjiż. Ħadd ħodha inti fil-qrati ta' Malta. Ringrazzjak, Mr. Grazzi. Jiena mhux se nerġa' nikkommenta fuq rulik li tajt, ovvjament għax il-sedja ġiet mitluba tinvestiga u jiena ovvjament dak li riżultali ddeċidejt. Issa niġu għall-isqajt ministerjali, nsejħna lill-Ministru Kamil Għabel, ningrazzjak.